Matul l-aħħar summit tal-Kunsill Ewropew għas-sena 2015, it-28 kap ta' gvern u stat tkellmu fuq diversi aspetti iżda dawk l-aktar li spikkaw kienu l-ħruġ tar-Renju Unit mill-Unjoni Ewropea, l-ekonomija, l-enerġija, il-kwistjoni tal-Libja u l-immigrazzjoni. Dwar l-ekonomija, il-Prim Ministru ta' Malta Joseph Muscat qal li għal żmien twil il-Kunsill Ewropew ma tkellimx fuq l-ekonomija u diversi materji waqgħu lura iżda din id-darba dan il-punt kienu wkoll fuq l-aġenda. Dwar is-suġġett tal-enerġija, Joseph Muscat qal li Malta hija mudell tal-Unjoni Enerġetika. Fejn aħna pajjiżna huwa 100% biex ngħidu hekk bħala mudell tal-Unjoni Enerġetika fil-fatt il-Viċi President tal-Kummissjoni Ewropea Maroš Šefčovič qal il-proġett li għandna aħna li permezz tagħhom il-kontijiet tad-dawl u tal-ilma raħsu huwa mudell għal kumplament tal-Ewropa. Fuq it-terrorizmu l-kapijiet ta' stati tkellmu wkoll dwar kif jista' jkun hemm aktar għajnuna biex informazzjoni tinqasam bejn il-membri stati biex jipprevenu dawn l-attakki. Dwar ix-Schengen, Joseph Muscat qal li s-sitwazzjoni hija ferm aħjar u meta jinqabdu jkunu identifikati l-abbużi terġa' tinfetaħ iż-żona Schengen għal Malta. Ma dan żied jgħid li fi żmien li ġej ser ikun hemm ukoll regoli ġodda. Dwar il-Libja, Malta għamlet proposta quddiem il-Kunsill Ewropew ukoll. Dwar il-Libja anke bi proposta ta' Malta għedna illi l-ftehim li kien hemm fil-Marokku huwa pass importanti imma mhuwiex il-pass finali. U ħallejna l-bib miftuħ li dawk il-partijiet fil-Libja li għadhom mhumiex parti minn dan l-akkord nazzjonali qed inħeġġuhom sabiex ikunu parteċipi. Ingħattu wkoll kif il-Valletta Summit kien parti integrali mill-proġett tal-Unjoni Ewropea dwar l-immigrazzjoni.